Tħabbret il-mewt tal-professur George Mallija, lettur fl-Università ta' Malta u kontributur regolari fil-programmi ta' Net Television u kellu 68 sena u kien minħal qormi. L-aħbar tal-mewt tiegħu ħasdet lil bosta kollegi kif ukoll studenti li tul is-snin ħadu t-talim tagħhom minn għandu. George Mallija kien għadu propju kif iżżewweġ ftit tal-ġimgħat fil-bidu tas-sajf. Il-professur Mallija jibqa' mfakkar għall-irwol tiegħu fis-settur tal-komunikazzjoni fejn tista' tgħid li tul is-snin kien hemm għexieren ta' ġurnalisti u professjonisti tal-midja illi gradwaw bl-appoġġ tiegħu. Fil-fattu kien ilu snin twal jagħti servizz importanti ferm fid-Dipartiment tal-Midja u l-Komunikazzjoni fl-Università ta' Malta, dipartiment li tiegħu kien il-kap fejn rawwem fl-istudenti sens kbir ta' kreattività. Kif kien fisseru stess f'din l-intervista li kien ta' waqt il-programm Profili is-sena li għaddiet. Jiena nemmen illi titgħallem kemm titgħallem jekk inti dak it-tagħlim ma tarblux minn ġo l-arbi l-kreattiv, mela inti għal xejn. Anke fil-familja ta' Net Television kienu bosta l-ġurnalisti, editors u camera persons illi missew b'xi mod jew ieħor mat-tagħlim moti mill-professur Mallija. George Mallija kien appassjonat kbir tal-kodba, awtur ta' diversi pubblikazzjonijiet ta' tfal, kif ukoll illustratur. Bejn l-2005 u l-2013 kien chairperson tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, flimkien mat-tmexxija tal-partit, wassal il-kondoljanzi tiegħu lil martu Shirley u lill-familja kollha tiegħu.